Issa rrid inħares li jitriq il-qudiem ukoll għaliex li sestaqsini l-ewwel nettem żmien illi jrid jiġi rkuprat illi fih seta' jiġi utilizzat aħjar fl-investimenti li kellhom isiru u ma sarux. Dan ngħidu mhux biss mill-konċessjoni l qudiem imma anke qabel il-konċessjoni għaliex jekk niġu f'dan, jekk niġu biex nitkellmu dwar l-isptar ta' Għawdex. X'kellna fl-2013? Fl-2013 uritna sptar ta' Għawdex li kien dilapidat f'sitwazzjoni f'ċirkostanzi ħżiena ħafna. Għamlu dak kollu li kienu marbutin bih Stewart? Le. Imma għamlu investimenti fih. Kering Grek, l-istess. Missa rridu nħarsu li jitriq il-qudiem u l-prinċipji ewlenin se jkunu Għawdex kien wieħed sptar ġdid. U sptar ġdid State of the art. U issa illi għall-ewwel darba nista' flimkien mat-tim tiegħi nimplementa l-viżjoni li jien għandi għall-settur mediku f'pajjiżna f'konsultazzjoni sħiħa mal-stakeholders, jiġifieri mal-Medical Association, mal-MUMN, mal-stakeholders kollha b'mod ġenerali, se nkunu nistgħu nimplementaw dil-viżjoni. Se jkunu l-prinċipji ewlenin ta' din il-viżjoni. Illi fejn jidħol servizzi mediċi ta' natura akuta. Hemmhekk is-servizz se jkun qed immexxi mill-gvern, jiġifieri jekk qegħdin nitkellmu dwar is-servizzi li jingħataw f'Kering Grek, jekk hux qed nitkellmu dwar is-servizzi li jingħataw fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, hemmhekk is-servizz se jkun immexxi mill-gvern. Bidla ta' policy hawnhekk jiġifieri. Iva. Priorità se tkun qed tingħata lill-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, diġà kommettejna li se jkun hemm il-bini ta' sptar ġdid hemmhekk